Tniża l valletta Green Festival, festival li qed jiġi organizzat minn Valletta 18 flimkien mal-Ministeru tal-Iżvilupp Sostenibbli. Dan huwa maħsub biex ajjem kuxjenza akbar u qawwija dwar it-tħaddir tal-madwar u żoni urbani. Waqt dan il-festival, ħafna postijiet fil-Belt Valletta se jkunu mdawra b'xtili u pjanti differenti bil-għandi konna aktar ħdura u kuluri u kol biex ikonna ambjent u għarja ħjar għal-pajizna. Dan il-festival se sir bejn id-disa u l-11 ġej iċ chairman ta' Valletta 18 Jason Mikallef sosna li fil-belt Valletta ser jintu za waktar min 8.000 fiura li jiffur tapit ukoll u kol se jisebħu l-facċa tal-palazz tal-president. Xsibna li dawn t-lettim ikunnu t-lettim ta' edukazzjoni ambientali, kuxienz ambientali imma u kol spiega u informazzjoni fuq l-svilup sostenibbli t tibdil fil-klima u tantu tant affari toħrajn il-li poplu malti għawċi kollu u importanti li kollu kuxienza taħħom ma u importanti li jina ta' che gli ameluso menno il-Ministru tal-Izvilup Sostenibli u l-Ambjent li Brinkat għalli u għadmir nazjonali li nqajmu kuxjenza dwar il-pjanti, il-sġar u l maniġjar tal-iskart permets ta' dan il-festival. Il-Ministru brinkat sostna li permets tal-Green Festival nism il-Ministeru tijaw ser ikunu prezenti biex jgħatu tarif meħtieġ sabiex ta' divertiment għal-familji t sarafu kol fezerċiċu edukattif. U li fil li ġejjin ser risiru proġetti ferba lokali fil vgura l-imsida San Pawl il-Baħar u l Għawdex fejn ser ikunu qed taw fondi bħala proġett pilota antiż biex iħaddar il-komunitajiet tagħhom.